Ir-riforma fit-trasport pubbliku żgur ma kienx pożittiva s-sidien tat-taxis il-bojot. F'kummenti ma' One News mix-xatt tal-belt is-sidien qalu li x-xarabanks antiki li kienu jintużaw f'Għawdex spiċċaw jiġu Malta u jeħdulhom xogħolhom. Is-sidien tat-taxis qalu li dan il-pass sar għax il-gvern ma tax kumpens lis-sidien għawċin tax-xarabanks. Għalhekk is-sidien għawċin bijaw ix-xarabanks il-kumpanija privata li issa qed tuża dawn l-istess xarabanks fit-toroq Maltin. Fis-sfond ta' konfużjoni f'Pinto Wharf, numru ta' impjegati minn din il-kumpanija privata deru jbijaw biljetti lit-turisti biex jużaw is-servizz tal-karozza tal-linja l-antiki flok tat-taxis. Sitwazzjoni li f'ċertu ħinijiet eskalat biex xofiera tat-taxis u dawk tal-operaturi privati jispiċċaw jargumentaw. Deru forma li daħlet, aħna konna l-ewwel nies hawnhekk u spiċċajna ġejna l-aħħar nies. Kull min għandu 4 roti jiġu jabbijaw. Sebaħ daw il-trakkiet tal-linja ta' Għawdex qed jiġu jabbu wkoll. Issa dawn mhumiex Euro 5, daw Euro 2 naħseb, qed jiġu jabbu wkoll. Bħal meta tara t-taksi wieqaf hawnhekk u l-bambin qed naħseb jiena nibqax naħdem għal rasi. U meta kkomparat pereżempju ma' sjuf oħra dan is-sajf, il-qliq niżel ħafna ġifieri ma tkunx. Jien inna 25 sena f'da settur ta' transport. Da l-ar sajf li qatt kellna. Is-sidien tat-taxis ħassewhom urtati l-aktar meta x-xarabanks bdew jiġbru lin-nies minn fuq stages li suppost qed jintużaw biss mill-arriva. Meta wasal il-crew ta' One News fuq il-post, ħaddiem ta' Transport Malta beda jafża lis-sidien tax-xarabanks privati biex għalissa ma jkomplux jabbu aktar turisti minn fuq l-stages tal-arriva.